U għadu jġibu security. Kanejta nistħi. Nistħi ta' vera nejta di. U jisu ħira x'ma nafx min. Jiena, min jiena. Biex neġi aċċettat, għamlu special. Jimni speċjali. Għalija inti minti speċjali. U jien min jiena li għandi bżonn naċċettak biex inti tħossok aċċettat. Għat ma kont nobsor li nista nħobb daqsek u jien li nista nġi maħbub daqsek. Xi darba ħadkunu miż-żewġin intkom. Ma kontx noħlom żgulli u jien kont noħlom li xi darba niżżewweġ qed inħoss għat-tqila kbira dil-biċċa xogħol. U konna sibna ġifri lajnuna professjonali. Talk therapy. Għan terapista ta' ġifri couples. U nara l-ommu l-missieri. Mu jċoċ nejda, skużani, tinkizil l-vuċi, ta' emozjonani din il. Glenn Vella, il-mistieden li jmiss fuq kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.